Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum il-Ħadd 2 ta' April, il-Knisja Kattolika tagħti bidu għal ġimgħa mqazza biċ-ċelebrazzjoni ta' Ħadd il-Palm li tfakkar id-dħul trionfali ta' Ġesu f'Ġerusalemm, ftit jiem biss qabel il-passjoni u l-mewt tiegħu. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta. Waqt il-quddiesa se jsir it-tberik tradizzjonali tal-Friej taż-Żebbuġ. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti eżiż sa mill-bidu tar-Randan imqaddes aħna ħejjejna l-qlub tagħna b'mejjel tandiema u mħabba. Illum inġbarna hawn flimkien biex mal-Knisja kollha nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Għid tal-Mulej. Jiġifieri l-Misteru tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Kien għalhekk li Ġesu daħal Ġerusalemm biex itemm dan il-misteru. Għalhekk fidi sħiħa u b'qalbna kollha inġeddu tifkira ta' din id-daħla għas-salvazzjoni tagħna.
nimxu wara l-mulej biex għall-grazzja ta' Alla nissieħbu ma' Kristu fid-tbatija u s-salib tiegħu. Ħalli jkollna wkoll sehem miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-barka tiegħek qaddes dawn il-frijaj. Biex aħna li nimxu ferħana wara Kristu Sultan, iseħħina naslu f'Ġerusalem ta' dejjem bis-saħħa tiegħu u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jkun f'ommak u f'qalbek biex xandar kif jixraq l-Evanġelu tad-daħla tal-mulej f'Ġerusalem. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes skont San Mattew. Gloria lilek, mulej. X'inwasslu qrib Ġerusalem u ġew quddiem Betfaġe lejn l-għolja taż-Żebbuġ, Ġesu bagħat żewġ dixxipli u qalilhom: Aslu sar-raħal biswitkom u minnu fih issibu ħmara marbuta u felu ħdejha, ħolluhom u ġibuhom li. Jekk xi ħadd jgħidilkom xi ħaġa weġbuh il-mulej jeħtieġhom u malajr jerġa' jibgħathom lura. Dan ġara biex iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: Għajdu lil bint Sion, ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġwejjed, rikeb fuq ħmara u fuq felu, ferħ tabima tat-tabija. Id-dixxipli marru u għamlu kif ordnalhom Ġesu. Ġibu l-ħmara u l-felu, għedu fuqhom l-imnatar tagħhom u hu għad fuqhom. Għad kbir ta' nies firxu l-imnatar tagħhom fit-triq, waqt li oħrajn qataw xi frijaj mis-siġar u ferxuhom ma' triq. Il-folol li kienu miexja quddiem u dawk li kienu miexja wara bdew jgħidu u jgħidu: Osanna lil bin David, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola ta' smawiet. Meta mbagħad daħal Ġerusalem, il-belt kollha tqanqlet u n-nies bdew jgħidu: Dan minu? U l-folol weġbuhom: Dan u l-profeta Ġesu minn Nażaret tal-Galilija. Verbum Domini. Ħut jeżis nimxu bisliem u ngħidu bil-feħ lil Ġesu kif darba għamlet il-kotra tal-Lut.
id-dinja u kol ma jiex fija. Għaxu fuq l-ibħra waqafa u fuq ix-xmajjar wettaqa. Min jista' joqgħod fuq l-orja tal-mulej u min joqgħod fil-posti mqaddes tiegħu. Min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma tax ruħu għall-fruqa u anqas ma ħaref bil-qelb. Dan ikollu barkanin għand il-mulej u l-ħras li ħaqqu minn Alla Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Trafaw bibin, infetħu intom bibin ta' dejjem. Ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? Il-mulej qawwi fit-taqbida. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti lilna l-bnedmin. Tajtna eżempju ta' umiltà. Meta rrid li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib.
Fil-ħina tiegħek katina li s-sabar tiegħu ikun ta' talima għalina u li jistoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sidi l-mulej tani l-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lill-għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli lill-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti u ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u mill-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix imniex nistħi. Allah tiegħi, Allah tiegħi, għaliex tbatni. Flimkien. Allah tiegħi, għaliex tbatni.
Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-bniedem u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarku btejhom u kull lisin jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għajt? U qalilhom: Morru l-belt għand it-tali u jgħidulu: Għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għejt għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għejt. Għal-ħin ta' filgħaxija qagħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: Jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom: Dak li jmitt idu u jbilli l-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu. Imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twielet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradiħu qal: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: Int qiegħed tgħidu. Huma jieklu Ġesu ħal-ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu l-dixxipli u qal: Ħudu kulu dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh,
Rat il-ħajr newlilhom il-kalċi u qal. Ixorbu l-kol minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jxerret għal-kotra għal-maħfra tad-dnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom. Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub nidrob ir-raj u n-nax tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilija qabilkom. Qabes Pietru qallu. Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jiena ma nitħawwat qatt. Qallu Ġesu. Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduk, int tkun ġa ċħatni 3 darbiet. Qallu Pietru. Le, ma niċħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxipli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxipli. Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamijaw lil Pietru u żewġ quliet ta' Zebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom. Għandi ruħi mnikta għal-mewt, ibqgħu hawn u wissru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem, inxteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid. Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġie dejn id-dixxipli u sabhom reqdin u qal lil Pietru. Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi, isru u tolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva irid, imma l-ġisem dajjef. Għat-tieni darba reġa' mar jitlob u qal. Missieri, jekk dan il-kalċu ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom reqdin għax għajnihom kienu tqal bin-nas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxipli u qalilhom. Issa se torqdu tistrieħu, ara, is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-mitimbin. Qumu, ejjew immorru, araw dak li se jitradini huwa fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda wieħed mit-12 b'ġemma kbira ta' nies miegħu, armata bis-sjuf u bil-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjugħ tal-poplu. Issa dak li kien se jitradih kien tom sinjal u qalilhom. Lil dak li mbust, dakku, aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu. Islim għalik, Rabbi. U bisu. U Ġesu qallu. Ħabib, għalhekk ġejt int. Huma resqu lejh, meddew idejhom fuq Ġesu qabduh. U qed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf. Darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu widintu. Imbagħad Ġesu qallu. Erġa' daħħal sejfek postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li jista' sess aktar minn 12 il-leġjun ta' anġli, iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir. Fl-istess waqt Ġesu qal. Jiskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħllem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa l-qassis il-kbir, fejn ġa kienu nġabru l-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' mixi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda l-kemm resqu bosta xhieda folozz ma sabux fuq ix-xixluh. Fl-aħħar resqu 2 u qalu. Dan qal nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnih fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qamu qallu. Xejn ma twieġeb, x'inhu ma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' siket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu. Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għajdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu. Inti qiegħed tgħidu. U ngħidilkom ukoll minn issa l-quddiem qatt taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq isħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-biesu u qal. Din dawa,
xi ħtiġa għandna iżjed ta' xhieda. Ara, smajtuha issa d-dawa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu, Ħaqqu l-mewt. imbagħad besqulu f'wiċċu u tawħ bil-pon, u xi wħud tawħ bil-ħarta u qalulu. Aqta minn tajilek Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuq waħda għaddejja u qartlu. Intu kol kont ma' Ġesu tal-Galilija? Imma u ċaħat quddiem kulħadd u qal. Anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu għaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm. Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħat u ħallef. Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru u qalulu. Tassew, inti wkoll wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' klimek tikxfek. Imbagħad qabad jisħat lilu nnifsu u jaħlef. Le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serduk idden. U Pietru ftakar fi kliem ta' Ġesu meta qallu, qabel ma s-serduk jidden int tkun ġaġ ħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għadda fil-ħodu l-qassisin il-kbar u xjuħ tal-poplu ftemu l-kol bejnietom biex lil Ġesu jaqtawilu għal-mewt. Rabtuħ u ħaduħ magħhom biex jagħtuh fidejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda t-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar bi 30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u xjuħ biex jerġa' jtihomlhom lura u qalilhom. Dnibt, għax tradejt dem blaħtija. Iżda huma qalulu. Aħna din x'inhi affarijiet tagħna, dak raħint. U għadda bil-flus fis-santwarju, telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu. Dawn ma nistgħux inqedwhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftemu bejnietom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa tal-ħaddiem il-fuħħar biex fiha jidfnu l-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmiet l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal u ħadu 30 biċċa tal-fidda il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulied Iżrael u tawhom għall-għalqa tal-ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih. Int is-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu. Int qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh u ma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu. M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek? Iżda huwa anqas għall-akkuża waħda ma wieġeb. Hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa, il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellu wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura Pilatu qalilhom. Lil min triduni nitilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġallithom jagħtuh lil Ġesu fidejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu. Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' staqsihom. Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn? Weġbuh il-koll. Lil Barabba. Qalilhom Pilatu. U x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom. Imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu. Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktarx kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal. Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal. Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li tawh is-swat tawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżawh u xeħtulu fuqu mantar aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa bix-xewk u qasba f'idu l-lemnija. Ixteħtu arkubtejhom qudiemu u qagħdu jiddieħku bih u jgħidulu. Islim għalik, Sultan tal-Lut. Bes u fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad
wara li għaddewh biż-żufjett, niżżawlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. U ma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfawlu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, taħ jixrob inbid b'taħlita morra u daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti u xteħtu bil-qiegħda u qagħdu hemm qassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħid hekk. Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqalqu rashom u jgħidu: Int li tħodd it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnih, salva lilek innifsek jekk int li bent Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittiba u x-xjugħ u jgħidulu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva, u s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda f'Alla ħajeħilsu issa jekk iħobbu, għax hu qal jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-6 għal quddiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 siegħa. U madwar id-9 siegħa Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaqtani. Jiġifieri Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħall waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġi xelija jsalvaħ. Imma Ġesu reġa' għajja tajta kbira u rat ruħu. U wara l-purtira tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna ixsma ta' qaddisin li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu għassa ta' Ġesu kif raw l-art tiseżżes u jiġri dak kollu imtlew bil-biża' li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa meta kien għaddu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġakbu u Ġuseppi u u Lied Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġel qani minn Arimatija jismu Ġuseppi li wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sa t-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-dixxipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu għamel l-imwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun qar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu: Għandkom l-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu.
huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir Ilek Kristu. It-talba li l-Knisja titlob dan il-jum għażiż u solenni ħatt il-palmu l-passjoni tal-mulej hija talba ispirata mill-eżempju ta' Ġesu u semmi żewġ attributi tal-eżempju ta' Ġesu, l-eżempju tal-umiltà u s-sabar tiegħu. Ejjew nitolbu ġieħ il-passjoni ħarxa ta' Ġesu id-don kbir tal-umiltà. Li aħna nipperswadu ruħna li ma nistgħux insalvaw lilna nfusna ma li għandna bżonn radikali ta' Alla. Li għandna bżonn salvatur. Li meta minn għalina niddeċidu aħna xi fisser progress mingħajr ma nifhmu xi jrid jgħidilna Alla naqgħu fid-dabien mhux tal-progress imma tal-qerda tagħna nfusna. L-umiltà mhijiex it-tkażbir tad-dinjetà tagħna imma l-lezzjoni profonda li tagħtina ħelsien kbir li aħna niddependu minn Alla. Għandna bżonn l-eżempju tal-umiltà ta' Ġesu. Li ħafna drabi fil-mumenti tal-konfront jażel is-silenzju imma qatt ma jiġħad il-verità tal-identità tiegħu. Inti li ben ta' Alla, il-Messija. Ir-risposta tiegħu twaslu għal kundanna ħarxa tas-salib u l-mewt. Ġesu ma jraħħasx il-verità. Imma ma jażilx il-konfront violenti imma l-umiltà ta' min iħobb sal-aħħar. Virtu oħra li l-Knisja tallimna llum jew tħares lejn l-eżempju ta' Ġesu huwa s-sabar tiegħu. Il-Vanġilu ta' San Mattew li għadna kemm rajna jagħti protagonista li traditur lil Ġuda Iskarjota. U fit-tradiment ta' Ġuda hemm ukoll id-dnubiet tagħna u t-tradimenti tagħna. L-Evanġelista ma jinsistix biss fuq it-tradiment ta' Ġuda, imma jitkellem ukoll fuq iċ-ċaħda ta' Pietru, il-fatt li d-dixxipli tal-mulej telquh. Jitkellem ukoll imma fuq in-nisa li akkumpanjaw il-Ġesu fil-ministeru tiegħu u li kienu preżenti fil-mument tal-umiljazzjoni tiegħu, tas-sabar tiegħu. Jitkellem ukoll dwar Giuseppe ta' Arimatija li jagħti il-qabar lil mulej.
U bħal tant momenti fil-ħajja ta' kull wieħed waħda minna. L-umiltà u s-sabar ta' Ġesu jagħtuna mhux biss eżempju, imma wkoll mod ta' kif ngħixu. Fil-mumenti ta' diffikultà, ta' umiljazzjoni, ta' tkasbir, fil-mumenti meta inħossu se naqtaw qalbna, jew niftakru fl-umiltà u s-sabar tal-Imgħallem. Il-Knisja tfakkarna fl-umiltà u s-sabar ta' Ġesu biex aħna jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Waqt li nistennew bit-tama ħadd ilejt il-kbir bħallum ġimgħa, ejjew nitolbu li f'dawn il-jiem tal-ġimgħa mqazza aħna nissieħbu ma' Ġesu fl-umiltà, fis-sabar u fl-għotja tiegħu. I would like to greet our English-speaking guests. And my heartfelt invitation for us all this week, this Holy Week, is that we imitate the example of humility and the patience in suffering that Jesus witnesses to in his passion. May these days be days of reflection, that we join in Jesus in his glorious entry into Jerusalem, the Paschal meal, but also his passion and resurrection. And as with the prayer of the Church, may we heed his lesson of patient suffering and so merit a share in his resurrection. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salkna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ħweżies illum qegħdin niċċelebraw l-imħabba kbira li Alla juri magħna. L-aktar bil-għotja sħiħa ta' ibnu l-waħdini li ma stmerx imut għalina fuq salib. Fiduċja kbira li Alla jrid biss il-ġid ta' kulħadd. Ejju nresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja. Missier Qaddis ibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-Knisja biex ma tieqaf qatt tħabbar lill-bnedmin tad-dinja il-ħelsien li jgawdi min jerfa' salibu u jimxi wara ibnek.
unde precemur. Għal-mexxejja tal-ġnus. Missier ta' seta bla tarf, intafda tmexxija tal-ġnus fidejn il-bnedmin. Għad iddawl lil dawk li għandhom xi awtorità biex imexxu lil popli fi triq tal-ġustizzja, l-għaqda u l-imħabba. Dominum de precemur. Għal dawk li qegħdin ibatu inġustizzji. Missier ġust, kun ma dawk il-bnedmin li qed jiġu abbużati minħabba l-kilba l-flus jew għas-seta u għejnhom jiksbu d-dinjità tagħhom ta' wliedek mifdija bid-demm ta' ibnek. Dominum de precemur. Għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Missier il-ħajja, għati l-fejqan lil dawk li huma morda, għaw il-qalb ta' min idur bihom, sabbar lil min qed iġarrab in-niket tat-telfa u qawwina l-kol fit-tama ta' żminijiet aħjar. Dominum de precemur. Għal dawk li ma jemnux u jinsabu il-bot minn Alla. Missier it-tieba, rattab il-qlub ta' dawk li ma jemnux fik, biex huma wkoll iduqu lena u l-paċi tiegħek u għati l-grazzja tal-konverżjoni lil dawk li jemnu fik, iżda jinsabu il-bot minnek. Dominum de precemur. Għalina l-koll. Missier ta' mħabba bla tmiem, għatililna l-koll li nifmu iżjed il-għala tal-passjoni u l-mew ta' ibnek, biex nqumu mill-ħajja ħażina tagħna għat-tannieqa ta' paċi miegħek. Dominum de precemur. Missieru Alla tagħna, inti tatina li ta' kull sena niftakru bil-qima fil-misteru tal-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek minn qalbna u għatina li kif qed imbagħtu ma' ibnek hekk ukoll inqimu miegħu f'jum il-qawmin bi Kristu Sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina. Mhux għax jistoqilna minħabba xi għemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għal ħatja u għal ħżiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħbir intennulek. Qaddis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifjir tal-ħolqien kollu għax bibna Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xems tanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejli fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi radlek il-ħajr, birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. L-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabitiba talb u xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħanhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih infawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
dawnu l-ħaruf talla, dawnu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemmnu. Hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna għall-premju li lejh aħna mixja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Baxxu raskom biex tirċievu l-barka ta' Alla. Alla l-missier ta' kull ħniena li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba jagħtikom li taqdu lill-Alla u l-bnedmin u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal ħajja ta' dejjem lilkom li temnu li l-mewt ta' Kristu teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Amen. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu. Hekk il-mulej jsejbkom miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa f'ħatt il-Palm mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Inħeġġukom sabiex matul il-ġimgħa mqazza tattendu u tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tat-tridu tal-Eid fil-parroċċi.
Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċja tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Tista' wkoll issegwi permezz tax-xandiriet fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.